Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbarna hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqassa, biex nismgħu l-kelma tal-Alla, biex nitolbu għalina nfusna u għall-oħrajn. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa, ejjew naħarfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Illum hija ġurnata ferjali se niċċelebraw l-quddiesa għall-erbieħ ta' Franz u Stella Attard. Mulej intej id-dawl tagħna, mulej ħniena. Mulej intej it-triq tagħna, Kristu ħniena. Mulej intej l-imħabba tagħna, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li aħna jkollna l-biża tal-isem qaddis tiegħek, imma wkoll li dejjem inħobbuh għax int qatt ma ċaħħadna mit-tmexxija tiegħek lil dawk li twettaqhom bisħieħ f'imħabbtek. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien, Sanħerib, is-Sultan tal-Assirja, bagħat xi messaġġiera għand Ħeżekija u qalilhom: dan għidu lil Eżekija Sultan ta' Ġuda, lill-Alla tiegħek li fih inti qiegħed tit-tama tiegħek tħallih xi qarraq bik billi jgħidlek li Ġerusalemm ma tistax tingħata f'idejn is-Sultan tal-Assirja. Inti smajt x'għamlu bis-Slaten tal-Assirja lil pajjiżi l-oħra kollha kif erduhom għal kollox, int waħdek se teħles. Eżekija ħallitra minn idejn il-messaġġiera u qra. Imbattala fit-tempju tal-mulej u firixha quddiem il-mulej. U Eżekija talab quddiem il-mulej b'dan il-kliem: Mulej Alla ta' Iżrael, li qiegħed fuq il-kerubini, int waħdek Alla fuq is-saltniet kollha tal-art. Inti għamilt ismawitu l-art. Għati widem mulej u isma', iftaħ għajnejk mulej u wara. Isma' l-kliem ta' Sanħerib li beħ bagħat iżeblaħ lill-Alla l-ħaj. Kollu minnu mulej li Slaten tal-Assirja ħarbtu bil-ġnus u artijietom u xeħtu l-allat tagħhom fin-nar. Imma dawk ma kinux allat għax mhumiex li ħlief ħatab u ġebel, xogħol tajjid il-bnedmin, u għalhekk setgħu iġibuhom fix-xejn. Issa mulej Alla tagħna, salvana min idu u jkunu jafu s-saltniet kollha tal-art illi inti waħdek Alla, il-mulej. Imbagħad Iżajja bin Amos bagħat jgħid il-Eżekija: dan jgħid il-mulej Alla ta' Iżrael. Kull ma tlabtni dwar is-Sultan Sanħerib, Sultan ta' Assirja jinsmajtu. Dan jgħid il-mulej kontrih: tistmerrek, tiddieħaq bik, ix-xebba bint Sion. Min warajt ħarrek rasa minn Ġerusalemm, għax minn Ġerusalemm joħroġ il-fdal u mill-muntanja ta' Sion il-meħlusin. Il-ħeġġa tal-mulej tagħmel dan. Għalhekk dan jgħid il-mulej għas-Sultan tal-Assirja: f'din il-belt ma jidħolx, ebda vleġġa ma jwaddaf fija, ebda tarka ma jressaq quddiema, ebda ħajt ma jtella madwara. Mit-triq li minna ġej, minna jerġa' lura, u f'din il-belt ma jidħolx. Oraklu tal-mulej: jiena nħares din il-belt minn salva minħabba fiha nnifsi u minħabba David il-qaddej tiegħi. Ġara li dak il-lejl stess ħareġ naġru tal-mulej fil-kamp tal-Assirji u qeret 150 u 80,000 ruħ. Imbagħad Sanħerib, Sultan ta' Assirja, rafa' il-kamp u tela u reġa' lura u baqa' f'Ninwe. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjali u ngħidu flimkien: Alla jżomm il-belt sħiħa għal dejjem. Kbir il-mulej ta' min ifaħru ħafna fil-belt ta' Alla tagħna. L-għolja qaddisa tiegħu, għolja mill-isbaħ, l-għaxqa tal-art kollha flimkien.
ħalla jżomm il-belt sħiħa għal dejjem. L-għolja ta' Sijon fil-qalba ta' Tramuntana hija l-belt tas-Sultan il-Kbir. Alla fil-fortizzi tagħha wera ruħu bħal sur qawwi flimkien. Naħsbu o Alla fuq it-tieba tiegħek, f'nofs it-tempju tiegħek, bħal ismek o Alla hekk tifħirek sa truf l-art jasal. Il-lemenija tiegħek bismewwiet mimlija flimkien. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Jiena id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kum. Qarim l-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tatux lil klieb dak li hu qaddejs u tixtrux il-ġawwa tagħkom quddiem il-ħnieżer li ma jmorrux jafġuhom b'saqajhom u mbagħad iduru għalikom u jqattawkom bisnienhom. Mela dak kollu li tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, għamluh ukoll intom lilhom. Għax din hija l-liġi u l-profeti. Għaddu mill-bieb id-dejja, għax wiesa l-bieb u spazzjuża triq li tieħu għat-telfien u ħafna huma li jgħaddu minnha. Imma kemm huwa dejja il-bieb u dejqa triq li tieħu għall-ħajja u ftit huma li jsibuha. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Naħseb tiġralkom xi darba li xi ħadd jgħidlek u xi tmur tagħmel il-quddiesa. Dak mhux ħella ta' ħin. U x'titlob tagħmel? U x'tgħid ir-rużarju tagħmel? Mhux ħella ta' ħin aħjar tagħmel xi ħaġa oħra. Kemm aħna xortina tajba li nirriservaw ftit ħin mill-ġurnata tagħna għat-talb. Kemm hija ħaġa sabiħa li fil-ġurnata tagħna ikollna l-quddiesa. Kemm aħna xortina tajba. Kemm hija ħaġa tajba. Mur ngħidulhom il dawk in-nies li aħna fil-quddiesa nitolbu mhux biss għalina nfusna, imma forsi anke għalihom. Aħna ma nitolbux għalina biss, imma nitolbu għall-oħrajn, għal dawk li niltaqgħu magħhom, għal dawk li huma fil-bżonn, għal dawk li forsi laqqas jemmnu. Kemm aħna xortina tajba. Il-kelma tal-Alla tal-lum tenna ftit nagħmlu pass il qudiem. Ara l-ewwel lezzjoni hija sabiħa ħafna mill-tieni ktib ta' Slatin. Kien hemm Sennakerib, is-Sultan tal-Assirja, u bagħad jgħid lil Ħeżekija li kien sultan ta' Ġuda u qallu aqbatu ċedi. Aqbatu ċedi, jiena rbaħt il-bliet kollha ta' madwar. Inti ħatkun kapaċi taqaf lej? Mhux daqshekk biss ta' jgħidu sentenza qawwija ħafna. Lill-Alla tiegħek li fih int qiegħed it-tama tiegħek tħallih xi qarraq bejk billi jgħidlek li Ġerusalemm ma tistax tingħata f'idejn is-Sultan tal-Assirja. Inti smajt x'għamlu s-saten tal-Assirja lill pajjiżi l-oħra kollha? Kif qerduhom għal kollox u daqshekk? Int waħdek se teħles? Qed jisfidah aħħara. Inti ħatemmen falla? Inti ħatpoġġi l-fiduċja tiegħek falla? U Ħeżekija s-Sultan jgħidilna hawnhekk qabad littra, ra u taf x'għamel? Mar fit-tempju jagħtiha lill-Alla.
Heżekija ħallitha minn il-messaġġiera u qra. Imbagħad mar fit-tempju tal-mulej u ferixha quddiem il-mulej. Kif għandna nagħmlu aħna? Meta jkollok diffikultà, x'ħad tagħmel? U quddiem il-mulej għejdlu bid-diffikultà li għandek. Għejdlu bil-marda li għandek, għejdlu bl-inkwiet li għandek. Għalhekk niġu knisja. Kemm hija ħaġa sabiħa. Iftaħ qalbek, hekk għamel Heżekija. Mara għamel talba sabiħa lill-Alla. Heżekija talab quddiem il-mulej b'dan il-kliem, mulej Alla ta' Iżrael, li qiegħed fuq il-kerubini. Int waħdek Alla fuq is-saltniet kollha tal-art. Int għamil tismewwiet u l-art. Għati widen mulej u isma'. Iftaħ għajnejk mulej u wara. Isma' l-kliem ta' dan is-sultan Sennakerib. Li ma jemminx fejk. Lil-Heżekija qallu Alla qed jidħak bejk. Ara Alla jidħawx bina. Kollu minnu mulej li jistaten tal-Assirja ħalbtu l-ġnus u għaltijietom u xeħtu l-allat tagħhom fin-nar, imma dawk ma kinux allat. Hawnhekk għandna ġlieda qawwija bejn Alla veru, l-Alla li kien iqim Heżekija u Ġerusalemm, u l-Alla tfolot li kien iqim Sennakerib u l-Assirja. Din il-ġlieda, dan il-kontrast insibuh spiss fl-Iskrittura. Insibuh spiss fl-Iskrittura. Ftit ilu rajna tal-profeta Elija li jaqret il-profeti ta' Baal, profeti Folots. L-Alla ta' Elija kontra l-Alla Folots tal-pagani. U Alla jgħid li l-Heżekija jgħidlu tibżax. Ma jidħol Ġerusalem, sabiħa din is-silta sabiħa din is-silta, ma jidħol Ġerusalem. U x'jiġri għalilna hawnhekk. F'din il-belt ma jidħolx ebda vleġġa ma jwaddaf fija, ebda talka ma jressaq qudiema, ebda ħajt ma jtella madwara. Ara ftit. Ġara titkaxkex taf il-kelma talla. Ġara li dak il-lejl stess l-anġlu tal-mulej ħareġ fil-kamp tal-Assirja u qeret 185,000 ruħ. Il-gwerra jagħmilha Alla. Huwa Alla li jiddefendi lill-poplu tiegħu lil dawk li jduru lejh. Imbagħad Sennakerib sultan tal-Assirja refa l-kamp u tela u reġa' lura u baqa' Niniwe. Alla li jikkombatti għal poplu tiegħu għal dawk li jħobbuh. Għax dawk li jħobbu lill-Alla mhumiex waħedhom. Dawk li jħobbu lill-Alla tas-sew ma jikkumbattux waħedhom. Alla ma jitlaqhomx. Kelma waħda fuq il-Vanġelu tal-lum. Bħalissa qegħdin naqraw siltiet mid-diskors tal-muntanja. Għandna hawnhekk ftit sentenzi San Mattew jiġbor ftit sentenzi minn hawn u minn hemm u jdaħħalhom f'dan id-diskors. Sentenzi li kultant laqqas jaqblu ma' xulxejn. Dak li tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, għamluh ukoll intom lilhom. Kif trid li ħadd ieħor jimxi miegħek, imxi int ma' ħadd ieħor, kelma ta' Ġesu. U sentenza oħra, għaddu mill-bib id-dejjaq. Fost il-kittieba tal-ewwel żminijiet fosthom id-Didakea, Litta lil Barnaba u oħrajn, jissemmew ħafna. Jissemmew ħafna. Iż-żewġ toroq. Quddiemek għandek żewġ toroq, waħda wiesa u l-oħra dejqa. Waħda li twassal għat-telfien u l-oħra li twassal għas-salvazzjoni. Inti trid tagħżel, trid timxi mal-kurrent,
trid timxi mal-moda, trid timxi mad-dinja, inkella timxi mat-tagħlim ta' Ġesu. Inkella timxi mat-tagħlim ta' Ġesu. Din hija l-isfida li għamlilna tagħmlilna l-kelma tal-Alla llum. Ejjew nażlu lil Ġesu u jkollna s-salvazzjoni. Ħuti aħna ma nafux li tolbu kif imiss, imma l-Ispiritu Santu jenna fin-nuqqas ta' ħila tagħna biex irresqu quddiem Alla l-Missier dawn it-talbiet tagħna. Għal Knisja sabiex il-kelma tal-Alla tqanqala kontinwament għal konverżjoni nitolbu. Għas-soċjetà tagħna biex tikseb mill-ġdid il-ħeġġa għall-ideali tal-verità, l-imħabba u l-ġustizzja nitolbu. Għal kull min qiegħed ibati fir-ruħu fil-ġisem sabiex il-fidi tgħinu jgħix il-ħajja fuq din l-art bħala ran tal-ħajja ta' dejjem fis-sema nitolbu. Għalina lkoll sabiex f'kull ċirkustanza tal-ħajja inġeddu l-impenn tagħna għal Kristu ħalli nkomplu l-missjoni tiegħu fid-dinja nitolbu. Għall-erbieħ ta' Franz u Stella Attard biex tinsaħ ħtijithom kollha u twassalhom fid-dawlu lena ta' dejjem nitolbu. Għalina lkoll biex nikbru fl-imħabba tagħna lejn il-proxmu u fil-fiduċja tagħna fil-Missier nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk li ma jitolbux, għal dawk li ma jsibux ħin għat-talb, għal dawk li m'għandhomx f'idej, mulej Ġesu iġbidhom lejn qalbek nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Inti taf il-bżonnijiet tagħhom, inti taf id-diffikultajiet tagħhom. Għatihom dak kollu li għandhom bżonn fir-ruħu fil-ġisem nitolbu. Fl-aħħar nett nitolbuk għal morda, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom u għal dawk li għaddejjin minn momenti diffiċli fil-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom imma jafdaw fik nitolbu. U Alla li rrid tissir bniedem bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. Għatina nitolbuk li ħajjitna tkun kollha kemm hi rat ta' ħajr lilek li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox.
ilqa' mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija u tifħir li aħna sejrin inġeddu u għamel li bil-qawwa tiegħu nissaffew biex nofrulek qalbna mimlija bl-imħabba kif toġob lilek. Bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew, mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr. Għax int fit-tieba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu fil-ħnina tiegħek fdejtu bi Kristu siedna. Bih ifaħħlu l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċitu. Osanna fl-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex midaj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li tlaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċikon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek, imxerra mad-dinja kollha, u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Franz u Stella Qattart li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna
li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Għalma nafu l-minuħati għalina, la daħanniex fit-tiġdid iżda ħlisna mid-den. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija. Int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Ejjunu bil-wifa u ngħidu flimkien ir-ringrazzjament ta' wrat qalbejn. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallina qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qani, biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Int mulej iġġeddidna u tgħajjixna bil-ġisem qaddejs u d-demm għażiż ta' ibnek. Fil-ħnina tiegħek nitolbuk biex niksbu għal dejjem fis-sema il-fidwa li bla qiegħda niċċelebraw bil-qima f'dawn il-misteri qaddisa. Bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta famarijiet lil Madonna talbet hija stess minn dan is-santwarju. Nofruhom skont l-intenzjonijiet kollha tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja memlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja memlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, sultana tal-familja, ħalstek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd ta'. Infaħru lil Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula l-isbaħanja, bil-ferħ ta' qlub safjin, Marija ħannina, min qalbna nitolbu, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbu.